Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil avviċina lil Jeffrey Policino Orlando biex jerġa' jirritorna fil-Partit Nazzjonalista. L-eks deputat nazzjonalista żvela dan fil-programm Section 41 tal-Erba', programm li ddiskuta tmexxija ta' Simon Busuttil u li matulu saret referenza għan nuqqas ta' tiġdid fil-Partit Nazzjonalista. Hemm okkażjoni meta Dr. Busuttil minkejja li għaddejt minn ċertu kulħadd jaf l-esperjenzi li għaddejt jiena vis-à-vis il-Partit Nazzjonalista, kien hemm iva min-naħa ta' Dr. Busuttil u apprezzajt li wara li qalaw dak is-sitwazzjonijiet bejni u bejn il-Partit Nazzjonalista wera li jintaqa' miegħi jitkellem miegħi il-qajtu ġodar kont onorat li ġi d-dar tiegħi, spjegali li hu xtaq li jerġa' jarani fih dan il-Partit Nazzjonalista, jiena min-naħa tiegħi spjegajtlu li ma stajtx nara ħanajdu hekk futur f'partit li fl-opinjoni tiegħi ġie hijacked mill-element konservattiv. Jeffrey Policino Orlando stqar li l-Partit Nazzjonalista huwa ddominat mill-istess struttura li waslet għal sitwazzjonijiet farseski bħal dik tal-astensjoni fil-vot dwar id-dritt tal-Unjoni Ċivili. Policino Orlando żied li waħda mill-ikbar problemi fih dan il-Partit Nazzjonalista hija li ħafna drabi Simon Busuttil ma jkunx konvint minn dak li qed jgħid u għalhekk ma jistax jimxi l qudiem. Fuq kollox jidher li hemm iktar xi xekkel lill-eks deputat nazzjonalista milli jirritorna fil-partit li ħadem fih għal snin twal. Jiena qatt ma nista' nimminita f'partit li naf li huwa hijackjat minn elementi konservattivi u elementi li jiena ma nistax naħdem magħhom anke raġunijiet differenti apparti mill-konservattivizmu tagħhom. Id-dikjarazzjoni ta' Jeffrey Policino Orlando saret jiem wara d-diskors ta' Simon Busuttil f'Konvenzjoni Ġenerali, diskors li kien ikkritikat minn bost opinjonisti indipendenti u anke wħud qrib il-Partit Nazzjonalista.